Jumejn wara l-Kap Nazzjonalista Bernard Grek giddeb l-eks viċi Kap Nazzjonalista fuq allegazzjonijiet li huwa twarrab mill-Partit Nazzjonalista, Roberta Rigo weġa plura kif din id-darba kien mislilu biex igiddeb lill-Kap tiegħu stess L-erba fil ħodu fuq Facebook Roberta Rigo kiteb kif il-rapport intern mil kummissjoni Etika u Disciplina u Midja Soċjali tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront temmeri Muscat f'nekadami ekadami tlesta xar ilu. Dan min kellif mistoqsijiet li għamlet din il-Kamra tal-Aħbarijiet seba' xhur wara li dan ir-rapport, Bernard Grek prova jbella r bil u qal li dan għadu mhux lest. Ek kif jiġi konkluż il-proċess statutorju tal-Partit Nazzjonalista. F'Deċembru tal-2021 il-Partit Nazjonalista ħareġ qarrija li fija talab lill-Len Meri Muscat fenekadam mit ir-riżenja minn Sintku minħabba dak li sejjaħ konflitt ta' interess mhux dikjarat. Ma kollu Muscat fenekadam ib reazzjoni akkużat li l ka Bernard Grek blok politiku mhux bbazat fuq il-fatti u sfidatu billi baqgħet iżżomm il-pożizzjoni tagħha. Sa dan it fuq struzzjonijiet ta' Bernard Grek innifsu, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino qal tan-naxxar li kienet se tittella il-Kummissjoni għall-etika u d Għina tal-Partit Nazjonalista. Madankollu, kwalunkwe zvilup dwar dan il-proċess li jissa daħal fit-minxar tijow baqa mistur fid-dar ċentrali. Dan għal-ġist Roberta Rigo, il-kap, wara li għadġel u tala parizanja ta' sindku tan-Naxxar, moġbux il-rizultat tal-rapport mil-Kommissjoni dan il-Partit tijow stess. Dwar dan il każ is sindku Nazjonalista tan Nnaxxar ma' għanniwsu kol kienet il-mentat li ħatm il-Partit Nazjonalista ma' kien kellima dwar il-situazzjoni taħħa fil-waqt li ħasseta dispeċuta ħafna dwar dan. Mal-għaw, edha pozizjoni li għadni le, ma nafx. Ġifiri ma ndi xeix li daħluq fi situazzjoni u jisu għatma reġaw kelma fuq. Iva ħafna. Intant jek kena tem dubju dwar il-ġliet l-intriċi u l-firda li għadat id-domina fil-Partit Nazjonista, Roberta Rigo xejjen dan kollu permess tal-kidba fuq Facebook, dan ek kif li stest tal-erba fil-odu u għazzu fjetta bil-kab Bernard Grekka l-prestazzjoni tjow għat intervista mal-ġurnalist Sejfer Balzan, il-mod kif wieġeb il-mistoqsijiet Bernard Grek skont Arigo kien patetiku. Arigo rimarka wkoll il fat l -l -ka li l, -l, -l, -fat -l, -l, ablu, -l, l Bernard Grek qatt ma jerfa' ton sarkastiku tenna li Grek qatt ma jkollu tort lanqas għal prestazzjoni orribli fl-elezzjoni ġenerali. fil fatt tawn, Arigo qal li nisoħra qablu irriżenjaw wara riżultat mhux da daqs tal-aħħar elezzjoni ġenerali. Fl-axħar Robert Arrigo temreġe jakkuza lil bernard Grek b'gideb u indika li saħansitra għet jitlob għar